Ġie firmat konvenju ieħor għal każini tal-banda u s-soċjetajiet mużikali din id-darba biex ġie salvat il-każin tal-banda ta' Santa Marija tal-Mosta. Dan il-konvenju li ġie ċelebrat mill-istess każin bil-ħruq ta' musketterija minn fuq il-bejt tiegħu nhar il-ħamis u s-sit wieħed tax-xorta tiegħu bil-għan li jiġu salvagwardjati dawn il-binjiet li jagħmlu parti mill-wirt kulturali rik ta' pajjiżna. Fost il-każini li tiġa salva l-gvern hemm dawk tas-soċjetà mużikali DePaul f'Raħal Ġdid u l-każin Stella Maris f'ta' Sliema. News informat li għaddej il-proċess biex jiġu iffirmati 3 konvenji oħrajn ma' każini tal-banda li nsabu f'riskju ta' żgumbrament. L-impenn tal-gvern f'dan is-settur u wieħed evidenti. Dan kif joħroġ biċ-ċar ukoll mill-baġġett tas-sena d-dieħla bit-tema Malta Ġusta fl-allokazzjoni għas-settur kulturali li tlaħħaq il-104 miljun euro bżieda ta' 20 miljun euro fuq il-baġġett għal din is-sena. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici kien ħabbar dan il-proċess avvanzat wara sejħa ta' interess u konsultazzjoni biex jagħmel l-akkwist tal-ewwel grupp ta' proprjetajiet privati li kienu mikrija jew użati bħala każini tal-banda u li kienu f'teddida li jingħalqu. Dawk il-proprjetajiet li qed jiġu salvati issa jaqgħu taħt taqsima speċjali fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti biex ebda komunità ma tispiċċa mingħajr każin tal-banda. Ix-xiri ta' dawn il-proprjetajiet li jiswew minn mijiet ta' eluf sa' miljuni ta' euro huma parti mill-missjoni tal-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali minħabba li jissalvagwardjaw it-tradizzjonijiet Maltin.